L-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil jerġa' jieħu l-pajjiżna lura fis-settur tal-enerġija ikkonfermah hu stess. Bil-power station li taħdem bil-gass fl-isfond, Simon Busuttil reġa' tenna li jitfa' il-barra it-tanker tal-gass. U la darba sakemm jitlesta l-pipeline tal-gass ma jkollniex provvista ta' gass, Simon Busuttil ikkonferma li jixel l-impjanti l-antiki, dawk li niċsu. Aħna għandna l-BWSC li ħallejna aħna wkoll li bdiet taħdem f'Diċembru tal-2012 u għandna wkoll power stations oħrajn aktar antiki. F'Marza xlok, Simon Busuttil qal għal aktar minn darba li meta fil-gvern ineħħi mill-aktar fis possibbli it-tanker tal-gass. Il-tanker tal-gass inneħħuh as soon as possible mill-aktar fis possibbli. Iżda din ma kienx l-unika żelqa ta' Simon Busuttil f'din il-konferenza tal-aħbarijiet fejn suppost tkellem dwar is-settur tal-enerġija. Beda biex qal li l-impjant tal-gass mhuwiex jipproduċi enerġija. Li l-power station il-ġdida fil-fatt mhix qiegħda tipproduċi elettriku. Iżda meta affaċċjat bil-fatt li għandna nofs l-elettriku fil-pajjiż bħalissa ġenerat minn din il-power station, Simon Busuttil qal li fuq kollox joqgħod fuq li jisma'. U jiena inġinier din il-ġimgħa qalli, ovvjament jiena ma mmorx niċċekkja jien. Il-verità hi li bħalissa l-power station qed tipproduċi 150 megawatt elettriku u 110 megawatt ġejjin mill-interconnector. Ifaċċjat b'dan, Busuttil qal li huwa ma qalx li mhux tipproduċi elettriku u dawwar id-diska. Li l-power station qiegħda on cold standby. Intant, Simon Busuttil lanqas dwar il-pipeline tal-gass m'għandu ħiel meta se jibda jew ikun lest jekk ikun elett fil-gvern. Meta se jkun lest il-pipeline tal-gass tal-Partit Nazzjonalista? It-tien, jiena mhux noqgħod ngħidlek ħanamel xi ħaġa f'sentejn. Bekk sal-aħħar sigħat tal-kampanja elettorali, Simon Busuttil baqa' juri li m'għandux pjan fil-qasam tal-enerġija. Irid uħodd dak li sar u juża teknoloġija li hawn qbil li hija antika u li tagħmel ħażin għall-ambjent u saħħet in-nies.